46 sena wara li gvern tal-Prim Ministru Domingos Mintov wassa id-dritt tal-vot għal żgħażagħ ta' 18-il sena, gvern Laburista immexxi minn Joseph Muscat se jerġa' jikteb l-istorja meta il-Parlament mistenni jivvota favur li żgħażagħ ta' 16-il sena jivvotaw f'kull elezzjoni. Pass mistenni li għandu jwassal biex ma' 8500 żagħżugħ jivvotaw fuq bażi nazzjonali. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi Giulia Farrugia qalet li il-vot se jibdel il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Bażikament il-lejla jintlaħaq il-qofol ta' dan il-proċess, wieħed mill-iktar proċessi demokratiċi li qatt se jkollna fl-istorja ta' pajjiżna, peress li se nkunu għadin nemendaw il-Kostituzzjoni ta' Malta jfisser allura li waqt il-votazzjoni jrid ikun hemm tal-inqas żewġ terzi tal-voti li jaqblu ma' dan il-pass. U allura hemmhekk ikun verament konsolidat ix-xogħol kollu li sar f'dawn l-aħħar 7 xhur. Bil-viżjoni tal-Prim Ministru sa minn Awwissu tal-2008 li kien l-ewwel mexxej politiku f'pajjiżna li tkellem favur li żgħażagħ ta' 16-il sena jivvotaw fl-elezzjonijiet f'pajjiżna se tkun qed issib ruħha fil-Kostituzzjoni ta' Malta. Farrugia issostni l-importanza tal-vedut taż-żgħażagħ ta' 16 f'dawn l-elezzjonijiet. Sissa forsi ftit li xejn issemmit għandek f'din il-kategorija madwar 3360 persuna illi diġà qegħdin fid-dinja tax-xogħol għalkemm huma taħt 18-il sena u l-fatt li nieħdu l-veduti tagħhom fl-elezzjonijiet kemm tal-Parlament Ewropew kif ukoll fl-elezzjoni ġenerali allura se nkunu b'mod fattwali it-tieni pajjiż fl-Ewropa li jemmen verament f'demokrazija aktar mifruxa. Din il-bidla issegwi dik li rat li żgħażagħ ta' 16 inaqxu isimhom bil-vot tagħhom fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tal-2015. Nemmen li se nkomplu niktbu l-istorja, il-ħidma mhux se tieqaf mal-vot tal-lejla, b'mod simultanju għandna ħidma għaddejja fuq riformi importanti oħra fil-pajjiż u qed inħares minn quddiem biex nersqu issa għal dawn ir-riformi wkoll. Il-vot parlamentari se jwassal biex il-viżjoni ta' dan il-gvern tinbidel f'realtà mad-daqqa ta' pinna tal-President ta' Malta Ber Luis Coleiro Preca.